Waħda mill-affarijiet sbieħ li fiha t-teleskola hija l-opportunità li ġenituri jew inkella studenti jistgħu jiddiskutu dwar lezzjoni partikolari ma' edukaturi differenti. Fil-fatt jekk jiena immur view lesson f'waħda mill-lezzjonijiet li tilgħawli tal-Year 9 Computing, immur l-isfel fil-paġna ħansib post fejn jiena nista' nħalli kumment. Biex inħalli kumment jiena rrid inkun user tat-teleskola tempti u nkun irreġistrajt għall-account. F'dal video ħanaraw kif nikrejaw dak l-account biex inkunu nistgħu inħallu kummenti fuq lezzjonijiet ħalli l-edukaturi jkunu jistgħu jirrispondu fuq dawk il-mistoqsijiet jew diskussjonijiet li nkunu għamilna fuq din il-lezzjoni partikolari. Biex nikrea account fuq Teleskola Temti hija sempliċi ħafna. Tkun fejn tkun fis-sit dejjem ħatara dawn iż-żewġ buttuni, waħda login u waħda register. Jekk jiena m'għandix account u rrid nikreah minn ġdid, jiena nafas ir-register button biex inkun nista' nikrea account fuq teleskola. Is-sistema ħad toħodni fir-registration screen. Hawnhekk faċli ħafna kemm indaħħal email address tiegħi, f'dan il-każ ħandaħħal l-email address tiegħi. Nerġa' indaħħal l-email address biex is-sistema tkun ċert li l-email address huwa tajjeb, isem, kuljum u nagħżel password illi rrid. Fil-confirm password nerġa' nikteb l-istess password ħalli is-sistema tkun ċerta u inti tkun ċert ukoll illi l-password daħħalta tajba. Kull ma jkun jonqos nagħmel huwa li nirreġistra billi nafas il-buttuna Register. Is-sistema ħad terġa' toħodni fil-homepage jien hemmhekk il-proċess ta' reġistrazzjoni huwa lest. Issa, ovvjament, irrid nidħol b'dik l-informazzjoni li jien għadni kemm irreġistrajt biha billi nafas il-buttuna Login. Nafas il-buttuna Login. Indaħħal l-email address li irreġistrajt bih u il-password. Jekk jiena marriċ noqgħod nilloggja kull darba nista' nafas u nagħżel Remember Me u nilloggja fis-sistema. Issa hekk jiena qiegħed illoggjat bħala utent fis-sistema tat-teleskola Temti u nista' nipparteċipa fid-diskussjoni tal-lezzjoni. Fil-fatt jekk jiena nerġa' immur infittex il-lezzjoni li kont qed nara. Hawnhekk issa jiena nista' nipparteċipa fid-diskussjoni ta' din il-lezzjoni billi inħalli kumment. Biex inħalli kumment hija sempliċi nikteb li għandi bżonn nikteb u nafas post comment. Il-kummenti li ħaddaħlu mhumiex ħajidru mal-ewwel għax ħajjiġu moderati. Once li jiġu aċċettati mis-sistema, il-kummentijak ħajibda jider hawnhekk u l-edukaturi jkunu jistgħu jirrispondu fuqu.